Bħalissa żewġ persuni jinsabu rikoverati fl-isptar Mater Dei bil-virus tal-COVID. Fl-isptarijiet tagħna bħalissa għandna żewġ pazjenti, wieħed minnhom ġewwa l-ITU. Irrid ngħid li ż-żewġ pazjenti tnejn li huma mhumiex imlaqmin. Żewġ pazjenti mhumiex imlaqmin, huma pazjenti barranin illi huma residenti f'Malta u sa issa kienu għadhom ma ħadux it-tilqima. Il-Ministru tas-Saħħa Chris Fern qal dan waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn spjega wkoll il-biċċa l-kbira tal-każijiet pożittivi li feġġew f'pajjiżna fl-aħħar ġimgħat kienu f'persuni mhux imlaqma. Chris Fern qal li għadd ta' każijiet li qed ifeġġu ma ta' persuni li waslu Malta fuq btala u li l-obbligu tagħhom hu biss li jippreżentaw PCR test negattiv. Rigward il-każijiet attivi għandna ftit inqas minn nofs madwar 40-45% illi huma direttament importati, ġifieri passiġġiera illi ġew l-aktar mill-Ewropa kontinentali fejn mhuwiex obbligatorju illi jkollok iċ-ċertifikat tal-vaċċin imma tista' tiġi PCR test negattiv. Mit-19 ta' Lulju se terġa' tinfetaħ is-sejħal minn għal xi raġuni għadu ma tlaqqamx sabiex ikun jista' jitlaqqam dan biex porzjon dejjem akbar tal-popolazzjoni tkun protetta kontra l-virus. Il-Ministru Fern qal ukoll li qed isiru tejjijiet sabiex fix-xhur tal-ħarifa jibda jingħata il-booster shot. Chris Fern spjega li mis-16 ta' Awwissu jekk in-numri jkunu tajbin jistgħu jkunu permessi avvenimenti li huma bil-wieqfa wkoll. Madankollu dwar x'inhu l-kejl eżatt li se jintuża biex ikun deċiż dan, il-Ministru tas-Saħħa ma qal xejn. Tul il-konferenza ġimni ċertifikat Ewropew Diġitali. Dan iċ-ċertifikat jista' jitniżżel mis-sit certifikatvaccin.gov.mt u huwa meħtieġ biex wieħed ikun jista' jivvjaġġa lejn pajjiżi Ewropej. Sa dan it-tant bejn il-Ħadd u Tnejn kienu reġistrati 12 każ ġdid f'pajjiżna ta' COVID-19 filwaqt li fieqet persuna waħda biex bekk issa telgħu għal 79 il-każijiet attivi f'Malta li wieħed minnhom huwa tal-varjant Indjan. Nafu li l-maġġoranza assoluta ta' dawk illi huma pożittivi madwar fiċin id-90%, ovvjament in-numri huma żgħar allura jistgħu jvarjaw minn ġurnata l-oħra, mhumiex imlaqmin. Sal-lum aktar minn 336,000 persuna tlaqmet b'mod sħiħ hekk kif issa beda wkoll il-proċess biex jitlaqmu tfal ta' bejn 12 u l-15-il sena.